Il-Brigata li tajt proset lill-Ministru dan huwa t-titlu li ngħata l-editorjal tal-Malta Independent tal-Ħadd fejn qal li f'pajjiżna hawn bosta persuni li ma jafux joħolqu opinjoni dwar dak li jkun għaddej madwarhom. L-editorjal ta' eżempju ta' dak li għamel il-Ministru Clayton Bartolo fejn lebes il-ġakketta tal-Manchester United qabel partita bejn l-iskwadra tan-nisa tal-Manchester United u Birkirkara fejn l-editorjal jgħid li Bartolo naqas mhux biss għax lebes il-ġaketta iżda fil-mument kienet jirrappreżenta lil pajjiżu bħala Ministru u ma setax itajjar bandiera ta' ħaddieħor. Dan apparti wkoll li Birkirkara huwa parti minn distrett li huwa wkoll jikkontesta fih. L-editorjal jgħid li għalkemm żbalja u ammetta li naqas xorta daħlet il-brigata li tajt kontinwament proset Ministru u tajt li m'għamel xejn ħażin anke wara tkun ċara li sar l-iżball. Dan apparti li kieku din l-azzjoni saret minn esponent tal-kamp oppost l-istess individwi joħorġu jikkritikaw lill-Ministru talli għamel din l-azzjoni iżda jagħmlu dan għax mhux mill-kamp tagħhom. L-analiżi komplet billi qalet li dawn il-persuni jiktbu xi ħaġa fir-realtà il-persuni li jħorġu onqom għalih ikun politiku u dan jagħmluh mingħajr ma jaħsbu. L-editorjal qal li dawn il-persuni jekk il-Partit Laburista jgħidilhom joħorġu jimxu billi jinżlu u jitilgħu it-triq għal 10 darbiet se jagħmlu dan mingħajr ebda domandi. Iżda jekk il-Partit Nazzjonalista jgħidilhom l-istess se jopponu mill-ewwel. L-analiżi tal-Malta Independent qalet billi qalet li hija ħasra li hawn persuni li ma jafux joħolqu l-opinjoni huma bil-midja soċjali ta' distampa ċara ta' fliema stat tinsab is-soċjetà Maltija.